F'inqas minn 12 siegħa ddaħlu Malta kważi 115 immigrant. It-tlieta filgħodu inġibu f'pajjiżna 67 immigrant ieħor wara l-45 immigrant li l-awtoritajiet Maltin aċċettaw li jilqgħu fil-lejl ta' Tnejn. L-immigranti iddaħlu kollha f'xatt it-Tiben fil-Florjana qabel saru il-verifiki mill-Pulizija. Dwar il-wasla ta' Tnejn kienet laqda mhux governattiva Alarm Phone li Tnejn filgħodu appellat għall-intervent ta' salvataġġ. F'dan il-grupp kien hemm 7 tfal u 2 nisa tqal. Din l-aħħar wasla ta' salbis kważi 9 ijiem wara li pajjiżna laqa' 3 gruppi oħra ta' immigranti fil-21 ta' Settembru. Dakinhar 3 patrol boats kienu ġabu lejn Malta 265 immigrant waqt li fl-istess ġimgħa kien hemm ukoll 4 operazzjonijiet ta' salvataġġ oħra madwar 232 immigranti ieħor. L-ammont ta' immigranti li nġibu Malta mill-bidu tas-sena lil hawn huwa aktar minn 2000 immigrant bl-ammont mistenni li jkompli jiżdied. L-ammont dejjem ikbar ta' waslit f'Malta f'dawn ix-xhur waslu biex fi kliem il-Ministru Michael Farrugia stess iċ-ċentri li jilqgħu l-immigranti jinsabu taħt stress enormi. Dawn iċ-ċentri tant huma affullati li repetitament matul ix-xhur tas-sajf kena diversi immigranti li rnexxielhom jaħarbu miċ-ċentru waqt li segwejna wkoll diversi rewwixti. L-akbar waħda seħħet l-erba' li għadda meta grupp ta' immigranti saħansitra rnexxielhom jieħdu kontroll ta' partijiet taċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi. Huwa ċar li t-temp li kellna fl-aħħar jiem kien fattur favorevoli għal vjaġġi klandestini. Infatti kważi jumejn ilu f'lejl wieħed kienu waslu 181 immigrant f'Lampedusa.